Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru da' sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni tal-familja de Pasquale, kif ukoll nixtieq inħabbar li propju il-bieraħ fil-għaxija il-mulej sejjaħ għal-ħdanu lill-Edward de Pasquale li għal ħafna snin kien ħaddiem volontarju f'dan is-santwarju. Ejjew hekk ukoll nżommuh fit-talb tagħna li tolbu għalih biex il-mulej jagħtih il-premju tant mistħoq. Llum il-Knisja eżies tagħmel il-festa tal-Patrun tal-Ewropa, San Benedittu. Kif nafu waqqaf il-Patrijiet Benedittini li għandhom kura speċjali lejn il-liturġija, lejn il-mod ta' kif aħna nitolbu lil Alla fil-Knisja. U għalhekk jew nitolbu biex bl-interċessjoni tiegħu aħna nifhmu dejjem aktar dak li ngħixu f'kull qudiesa, f'kull ċelebrazzjoni Ewkaristika. Propju ftit ta' ġranet ilu il-Papa għadu kemm tagħna ittra dwar is-sem tagħna tal-liturġija. U f'waħda mill-affarijiet huwa jistqarru jgħid ma nistgħux nibqgħu naraw il-quddiesa tal-ħadd partikolarment sempliċement bħala preċett. Imma jgħidilna il-quddiesa hija rigal ta' Alla. U issir preċetta għalina għaliex aħna ma nistgħux nirrifjutaw id-doni ta' Alla. Qabel ma hija preċett, hija rigal ta' Alla. U għalhekk ejjew nidħlu biex niċċelebraw din l-Ewkaristija propju b'dan is-sens ta' rikonoxxenza lejn Alla. Din l-Ewkaristija mhux jien ġejta għalija, imma jiena l-mistieden huwa Alla li stedinni. Din l-Ewkaristija mhux jien ħejjejta, imma huwa l-mulej li qed iħejjiha għalina. U għalhekk b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu in-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lin-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti tajtna lil San Benedittu Abbati b'mallem għaref fl-iskola tas-servizz tiegħek. Għamel li nħobbu lilek fuq kollox u li nimxu b'qalb kbira fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib tal-Proverbi. Ibni, jekk int tilqa' kliemi u taħżen ġovik il-kmandamenti tiegħi billi tagħti widen għall-erf u tħalli lil moħħok jifhem sewwa. Jekk issejjaħ l-erf u tolli leħnek għal fema tajba, jekk tfittex l-erf bħal fidda u tħaffer għalih bħal teżor moħbi, imbagħad tifhem il-biża' tal-mulej. U ssib it-tarif ta' Alla. Għax il-mulej jagħti l-erf
Min fommu ġej it-tarif u d-den u jaħżen l-għajnuna għal minu sewwa u tarka għal min jimxi blaħtija u jħares it-triqat tal-ġusti u jassess it-triq tat-twajbin tiegħu. Imbagħad int tifhem il-ħaqq u s-sewwa u timxi f'kull triq li hi tajba. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu kull ħin imbierek il-mulej. Ngħidu kull ħin imbierek il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisamu l-fqajrin u jifirħu, inwieġbu. Kull ħin imbierek il-mulej. X'għandu l-kobor tal-mulej miegħi. Ħanollu ismu fl-imkien. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu, inwieġbu. Kull ħin imbierek il-mulej. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jiskem fih. Ejja wuliedi, isimgħu lili. Jiena l-biża tal-mulej nallimkom, inwieġbu. Kull ħin imbierek il-mulej. Ħares il-sienek mill-ħażen u xuftejk minn klim il-qerq. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb. Fittex is-sliem u imxi warajh, inwieġbu. Kull ħin imbierek il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Ħenin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa x'se jmissna? Ġesu qalilhom: Tassew ngħidilkom, intom ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida. Meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 il-tron u tagħmlu ħaq mit-12 il-tribù ta' Iżrael. U kull min ħalli il-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox għal mid-darba iktar u jieħu sehmu fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Illum fis-salm ir-risposta tagħna għal din il-kelma tal-mulej fil-festa ta' San Benedittu kienet kull ħin imbierek il-mulej. Għaliex għandna dan is-salm 33 fil-festa ta' San Benedittu? Għax San Benedittu waħda jew aħjar it-tema prinċipali, frażi prinċipali li mexxiet kollha ir-regola tiegħu il-ħajja kollha tal-monaster li waqqaf kien ora et labora. Li tfisser itlob u waħdem. Anke meta taħdem, anke meta qed tagħmel dmirek sew kif jixraq, inti ukoll dak ix-xogħol huwa talba lill-Alla. Ejjew nitolbuh din il-grazzja. Li l-ħajja tagħna tkun tassew ħajja ta' talb u xogħol, ta' xogħol u talb. Biex aħna wkoll ikollna sem minn issa tal-paċi ta' Kristu.
ikollna sem minn issa mill-glorja tas-sema. Għalhekk Ġesu hawnhekk fil-Vanġelu jgħid min iħalli l-daru u l-ommu l-missieru ma jfissirx hawnhekk dan tħallihom biss fiżikament. Bħal meta wieħed jitlaq mid-dar, joħroġ mid-dar. Imma hawnhekk qiegħed jitlobna qed ifisser meta jiena qalbi ma tkunx marbuta ma dak li hu tal-art. Imma meta qalbi marbuta miegħu, mela bil-fors il-qalb tiegħi hija mimlija bil-preżenza ta' Alla. Ħuti eżies, aħna nagħmlu llum il-festa ta' San Benedittu li ta' il-bidu għal ħajja monastika fl-Ewropa tal-Punent u firex ordni soċjali li jaqqad flimkien il-ġnus Ewropej. Ejjew inresqu quddiem Alla dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidulu għat-talb ta' San Benedittu għatina li naqilgħu minn għandek il-ħniena. Flimkien għat-talb ta' San Benedittu għatina li naqilgħu minn għandek il-ħniena. Għall-Knisja sabiex ma tiġi qatt nieqsa mix-xhieda ta' rġiel u nisa li bħal San Benedittu jingħataw biex jikkontemplaw lilek mulej fil-ħajja monastika. Għat-talb ta' San Benedittu għatina li naqilgħu minn għandek il-ħniena. Għall-Ewropa sabiex terġa' tiskopri mill-ġdid l-eruq insara tagħha nitolbu. Għatina li naqilgħu minn għandek il-ħniena. Għal dawk li m'għandhomx saqaf fejn jistkennu sabiex isibu min jilqagħhom jaqdihom bimħabba nitolbu. Għalina sabiex minn San Benedittu nitalmu naqsmu il-jiem ta' ħajjitna bejn ix-xogħol u t-talb nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Omna Marija, għatina mulej li nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Mexxina jent f'dan il-wiet ta' dmuħ nitolbu għat-talb. Forsi tajjeb kun nafu li propju l-aħħar frażi o Pija o Verġni Marija li qiegħed miżjuda ma' Salve Regina kienet propju inkitbet minn propju San Benedittu innifsu. U Alla f'imħabba kbira tiegħek inti ddaħħalna fil-misteru salvifiku ta' Kristu ibnek. Għamel li ma jinfirdu qatt minnek u nagħmlu ħafna frott int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Benedittu Abbati u għatina li bħalhom fitxu lilek biex niksbu id-doni tal-għaqda u s-sliem fis-servizz tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Benedittu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. If you are
nitolbu. Issa li rċivejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, fiċ-ċokontana nitolbuk li fuq it-twissijiet ta' San Benedittu Abbati naqduk bil-fedeltà kollha fil-liturġija u nitħeġġu bl-imħabba għal ħutna l-bnedmin. Bi Kristu Siedna. Ikkellumek f'din il-festa għażiża ta' San Benedittu ejjew ninselmu lill-Omna Marija b'din it-talba li l-aħħar siltiet tagħha kienu anke propju miktubin fil-Monasteru Benedittin ġewwa Ruma minn San Benedittu innifsu. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja l-ħlewwa ta' Matana. Sliem għalik li lek li tnedu aħna li nifqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmugħ. Ejja mela vokata tagħna, daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena. Ġufra timlirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.